Il-qorti ma laqgħetx talba tal-Partit Nazzjonalista biex jinbidel imħallef fil-kawża li l-Partit Nazzjonalista qed jagħmel kontra l-awtoritajiet brabta mal-avviż legali li jirregola l-billboards fit-toroq. Fl-ilment tiegħu il-Partit Nazzjonalista lmenta li skontu fi stadju ieħor tal-proċeduri il-ġudikant għamel pronunzjament kategoriku li bih il-ġustizzja ma setgħetx tidher li qed issir. Għaldaqstant il-Partit Nazzjonalista permezz tal-għol uffiċjali u legalment irrappreżentat minn Jason Azzopardi għalli huwa superfiċjali li jinstemaw il-provi. Il-qorti fis-sentenza tagħha kienet jibsa. Qalet li taraf u ma twarrabx peffa l-element tal-imparzjalità suġġettiva u oġġettiva tal-ġudikant li kull parti f'kawża jistħoq il-abjed tippretendi li jkun jimmanifesta ruħu. Il-qorti żidet tgħid li dan il-jett m'għandux jinbidel fodda li bih parti f'kawża toħloq biża' li ma jkunx fondat jew okkażjoni biex wieħed jidħol f'sajda l-ġudikant li tibdel il-proċess ġudizzjarju f'konkors għall-għażla tal-ġudikant favorit fuq ieħor u li wasal għal dak li bnadi oħrajn huwa magħruf bħala forum shopping. Kien ċar ħafna l-imħallef meta żied dan jaf jissarraf abbuż tal-proċess ġudizzjarju taħt il-kappa tal-biża' tan-nuqqas ta' smih xieraq. Fil-fatt, il-qorti kwotat sentenza oħra biex issostni li l-liġi ma tridx li sempliċement għax parti oħra f'kawża tħoss jew jidrilha li ġudikant jista' jkun parzjali, allura dak il-ġudikant għandu ma jieħux konjizzjoni ta' dik il-kawża. Għaldaqstant il-qorti fakret l-obbligu tal-ġudikant li joqgħod f'kull kawża assenjata lilu u żiedet li talba tal-Partit Nazzjonalista ma treġix għaliex ma tagħtix raġuni tajba għar-rikuża. Dwar din is-sentenza reaġixxa l-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici li fuq Facebook tenna li kull politiku f'pajjiżna għandu l-obbligu li b'dak li jgħid u jagħmel ma jnaqqasx il-fiduċja tal-pubbliku fil-ġudikatura. Il-Partit Laburista wkoll innota l-kundanna qawwija tal-Qorti Kostituzzjonali fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista u fakkar li dan mhuwiex każ uniku fejn l-Oppożizzjoni pruvat tbidel il-ġudikant assenjat b'referenza għal każ tas-Sindku tar-Rabat Għawdex Samuel Azzopardi. Il-Partit Laburista tenna li dawn huma tattiċi ta' min huwa parti minn establishment elitista u jemmel li għandu dritt divin li jifret u jsaltan. Oppożizzjoni li qed tagħmel dan l-attakk feroċi fuq l-istituzzjonijiet għaliex tinsab dara mal-ħajt. Qed ittieqa rasa għaliex mhux qed titwemmen min-nies u għalhekk fadlilha biss triq ta' negattività.